Nilqakom Makert, il-YouTuber ta' Arsenal, għal programmi ħor Mix Zone. Fej ma'kom ħankot nitkellem dwar il-logħba tal-ħadd li għadda bej Arsenal u Tottenham. Ma ħanibda billi ngħid li għal din il-logħba kont preżenti jiena, kien atmosfera tal-ġen, għad ħafna gost. Iż-żewġ supporters ma waqfux jitajru, ovvjament fuq spiritu sportiv. Dik uħad jaf kemm hija logħba importantissima għaż-żewġ timijiet, hija tista' tgħid li kbar derbi ġa Londra fil-verità. Kulħadd jaf l-istorja ta' bejn dawn iż-żewġ timijiet. Tottenham fl-aħħar ħadu punt mill-ground tagħna wara żmien twil. Bekk huma iktar ħassew li kienet rebħa lihom u aħna ħasen li kienet telfa. Il-punt li ħadna nieħdu bla ebda dubju għax fit-tieni ħaf it-Tottenham setgħu faċilment ħaddu 3 punti u jkunu jmorru lura bi 3 punti li nemmen li kieku ħadduhom ma kienu ħajsirqu xejn. Ma ħaniġi għall-logħba ħanibda ngħid l-ewwel ħaf kienet kontrollata u ferm konna aħjar minn Tottenham. Rġena rajna raja fil-lasta, nemmen li din il-logħba kif inqala Ramsdale għala raja, mhux ħanneħħi martu ta' raja, x'raja kellu logħba ferm pożittiva ħafna, speċjalment dak is-sejf l-ewwel ħaf li ħajkun save of the season, żgur contender għal best save of the season. Però għall-esperjenza ta' Ramsdale li jaf xi tfisser din il-logħba nemmen li kellu jilagħbu. Nerġa' ngħid, raja kienet tajjeb, ġifieri ma nistax ngħid li kien ħażin, però biex nitkellem ġost fuq esperjenza u xi tfisser North London Derby, raja żgur li m'għandux idea daqskemm għandu Ramsdale. Mela, il-logħba kif diġà qed l-ewwel ħaf, pressajna ver tajjeb, pressajna għoli, ħloqna attakki fej stajna nkabru l-vantaġġ iktar minn wieħed b'xejn. Qabel ma ġabu dro Tottenham, rajna dak iċ-ċans ta' Jesus fil-bidu fejn ġab sejf ta' Vicario u rajna ċans ieħor minn Jesus x'insaraq il-ballun fil-kaxxa li taħu kemm għali minn fuq l-asta ta' Vicario. Kif ħadna l-vantaġġ b'autogol ta' Romero li jieħu l-Mertusaka dak il-linja u ħad jaf Saka kemm hu perikolus minn dik in-naħa x'injaq tan-nofs speċjalment u jipprova jmur għax-xut, però id-deċida li jikrossja u Romero flok li rjaħ il-barra li rjaħ ġax-xibka tiegħu stess. Malli ma fil-vantaġġ ma tantx għaddew ħin twil mill-gol tagħna u Tottenham ġabu dro mill-ewwel. Orajt il-gowl ġiena minn żball ukoll, però ma sawx neħu l-mertu Tottenham mal-mod kif ħadmuh. Kellhom remonta vera tajba x'inġabu dro u nemmen li kien ħaqhom ġibu dro dak li. Niġu għat-tieni taqsima, it-tieni taqsima offrit svolta totalment differenti. It-tieni taqsima daħal Jorginho flok Rice, middea Rice weġġa daru fl-ewwel ħaf. Jorginho kawżanna dak l-iżbal fej Tottenham ġabu l-gol ta' dro. Meta ġejna morna fil-vantaġġ fit-2-1. Ma nistax ngħid u nagħti t-tort li ora ħantih tort tal-gowl, però ma nistax ngħid li Jorginho biss kellu logħba ħażina. Jorginho xorta għall-esperjenza li għandu nemmen li sta jkun aħjar żgur, però dak l-iżbal f'dak il-livell mhuwiex aċċettabbli qatt. Ma xin ħarġan tinħaf, morna fil-vantaġġ fit-2-1, kellna penalty. Il-penalty u nqad debattabbli, ġifieri hemm ħajt li ma kienx hemm ħajt li kien, jien nemmen li kien għal raġuni waħda. U rajt kulħadd jista' jgħid li kien natural position u mhux ħanneħħi dak il-ħsieb, biss però għad-distanza qasira li kien hemm ġallasta bidda d-direzzjoni tal-ballun, il-ballun seta' faċilment daħal ġallasta kif ma jdej Romero, u peress li kien dik id-distanza qasira bekk nemmen li referees ħassew li għandu jingħata il-penalty. Mela, kif diġà qed
bidel Rice tlifna n-nofs totalment, ġifieri 50 balls ma ħadniex wieħed, rajna l-Bisuma u l-Medicine kellhom baħar fin-nofs ġifieri fejn jistgħu jattakkaw u jikkawżaw problemi għad-difiża tagħna. Nemmen li Mella kien hemm Saliba u Gabrielli kienu ferm iddixxiplinati u kompatti flimkien li ma jikkommettux ruhom u jagħtu dak l-ispazju għal Tottenham biex ikollhom iktar spazju fejn jattakkaw. L-injuries rġgħu labbu rwol u għandna ħafna players injuries bħalissa u kollha key players li kollha faċilment ikunu fl-ewwel 11 li huma parti, Timber kulħadd jaf, Martinelli, Trossard u issa hemm Rice. Jalla Martinelli, Trossard u Rice u parti ma jdumux, ma jerġgħu jkunu lura fl-iskwadra għax għandna ħafna lob xulxin issa fejn ħajkonna bżonn nerġgħu nbidlu rotations u nbidlu l-iskwadra biex Arteta jkollu minn fejn jażel u ovvjament nibqgħu kemm se nkun konsistenti. Ma tinaħaf kif ġajt faċilment stajna tlifnija, però meta tilab ħażin u tuħu punt tkun qed turi li inti tim li qed biex tikkompeti għax nemmen li kieku snin ilu logħba bħal tal-bieraħ żgur konna nitilfuha, però hemm players li jibqgħu jagħtu qalbhom sal-aħħar għalkemm ma nkunux qegħdin tajjeb xorta ma jċedux u ma jifqux u nieħdu l-punt li mhux ħanejt ħaqna sal-aħħar, però punt li jista' jkun jagħmel differenza biex niġu għall-aħħar tal-istaġun fil-klassifika. Grazzi, dak kollox minn naħa tiegħi. Nfakkarkom li tistgħu ssibu dan il-programm fuq il-YouTube channel tagħna. Niltaqgħu għada għal 100 programm ta' Mr. Ceramic Zone li se jsir għada fis-7 ta' flaxija. Grazzi u nsellem il kulħadd.